Tablet il-mewt tal natur Viktor Grek fl-età ta' 6 u 9 sena. Grek imaruf sew għal diversi ruoli li ħadem kem fuq il-palk fuq kol fuq il-televizjoni. Waħasem flow il-teleserja lokali l-ura fl-1976 f'Bahar wieħed fejn interpreta il-parti ta' Gigi il-Magistrat. Uħallik mizzewċ parti ta' soċieta li jina. Għanna jtnaċi f-soċieta li fassalni għanna stess. Zbaljajna k-samja fitnajna s-soċjetà hija Iżda ċertament l-aktar parti li jibqa' mfakkar għalija kienet il-parti ta' Sander fis serja televiżiva Ipokriti. Viktor Grek twilet ta' Sliema fl-1926 fejn beda l-avventura tiegħu fuq il-palk fil-waqt li kien meqjus bħala pionier tal-kumpanija Malet. Net news tkellem turu direttur Herman Bonacci il ħadem ma' Viktor fost l-oħrajn fis-sensiela Ipokriti. Rewhom ħafna u ukoll Viktor Viktor. Kien ta' eżempju kbir kif għandek Tist man l-attur, kien fuq il-palk, għanki għoddim il-kamera. Viktor ġifiri laqat tarraħi il-rabja dejjem kalm. Kien b'nidem eżemplari u għal-ħafna u ħafna atturi mal prattikament. praticamente. Jena nistanajt li tal-dim tħafna minnu, għanki mod personali kif kien għanki jitkellem fuq ħattijħor, jo fuq il familja jaw kien xaħġa. Um, indimentikabli. Viktor Grek, ħasem u kol f'diversi radio drammi li kienu jxandru fuq il-Red Fusion kif u kol f'numru ta' films internazjonali li nħadmu f'Malta, Fostom, The Maltese Falcon u The Malta Story. Matul it-tini gwera dinja u kien jaħdem ma' Royal Air Force fejn kompla jaħdem f'dan is settur anke sawara l-gwerra. Viktor Grek, zowieċ li l-latriċi Mary Grek u kellum zowċ